L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Malakija. Dan jgħid il-mulej: Araw jiena se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji t-triq qudiemi u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu. Is-sit li intom qegħdin tfittxu. U l-anġlu tal-patt li intom tixtiequ arawh ġej, jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Imma min se jissapporti l-jum tal-miġġa tiegħu u minnu li se jieqaf meta jidher. Għax hu bħan-nar ta' wieħed li jsaffi u bħas-sapun tal-ħassiela u joqgħod isaffi u jnaddaf il-fidda, jnaddaf il-għuliet levi u jsaffihom bħad-deheb u l-fidda u huma jsiru għall-mulej nies li jagħmlu l-offerta bis-sewwa. U tibda toġbu lill-mulej l-offerta ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm bħal dari, bħal fis-snin li moddija. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali. Il-mulej u s-sultan tal-glorja. Intrefgħu bibien, infetħu. Intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-sultan tal-glorja. Il-mulej u s-sultan tal-glorja. Min hu dan is-sultan tal-glorja? U il-mulej tal-eżerċiti, dan hu is-sultan tal-glorja. Il-mulej u s-sultan tal-glorja. It-tieni qari. Qari mill-littra lil-Lut. Ħuti, l-uliet għandhom l-istess dem u ġisem. Ġesu wkoll bl-istess mod sar bħalhom biex b'mewtu jeqret is-seta ta' dak li kellu l-mewt fidejh, jiġifieri x-xitan. U jeħles il-dawk kollha li minħabba fil-biża' tal-mewt kienu mjassrin għal omorhom kollu. Għax ta' bil-ħaq mhux lill-anġli irid jgħin, imma lill-uliet Abram. Għalhekk kellu jkun jixbaħ lil ħutu f'kollox biex ikun il-qassis il-kbir, ħanin u fidil f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla u biex ipatti għal dnubit il-poplu. Għax billi hu stess bata u kien imġarrab, jaf jgħin lil dawk li huma fit-tiġrib. Il-kelma tal-mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Wara li għalqilhom iż-żmien għall-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, Marija u Ġuseppi ħadu lil Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej. Kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej li kull tifel li jitwielet l-ewwel jiġi konsagrat lill-mulej. U biex joffru b'sagrifiċċju par gamiem jew żewġ tibċiċen, kif jingħad ukoll fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalemm kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u tajjeb, li kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispiritu Santu fuqu. L-Ispiritu Santu kien nebħu li ma kien se jara l-mewt qabel ma jara il-Messija tal-mulej. Marmela fit-tempju imqanqal mill-Ispiritu. U x'in il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi u għalqgħu fuq dirajh. Birek lill-Alla u qal: Issa ossit tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kemtek. Għaliex għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek li inti ħejjejt għall-popli kollha. Dawl biex idawwa lill-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lill-ommu Marija: Ara,
Dan se jġib il-waqa u l-qawmin ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal li jmeruh. U intu koll, sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetessa, Anna, bint Fanuel, mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fiż-żmien. Wara ġbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u mbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju, lejl u nar taqdi lill-Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trott ħar lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-Mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom ta' Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bl-erf. U l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-Mulej.